Fil-Mużew tal-Bażilika ta' Sant'Elena f'Birkirkara bħalissa tittella l-esibizzjoni ta' Ma' Waħdanija, esibizzjoni li nfetħet issib filgħodu u tibqa' għaddejja sa jum id-duluri. F'din l-esibizzjoni wieħed għandu jara diversi kurċifissi ta' kull qies u daqs maħduma bil-ġebel, bil-fidda u bid-debb. Apparti minn hekk, wieħed jista' jara oġġetti oħra esibiti li huma assoċjati mal-Knisja. Għall-ewwel darba f'pajjiżna jinsab espost ukoll kurċifiss tal-lavorju li se jżejjel l-artal ta' din il-Bażilika. Wan juża l-ftuħ ta' din l-esibizzjoni fejn tkellem mal-istudjuża tal-arti Marija Kassar li qalet li skont riċerka li sar min-naħa tagħha li kurċifiss huwa xogħol Franċiż tas-seklu 17. Wieħed mill-kurċifissi tal-lavorju l-aktar sbieħ li qatt rajt huwa Cristo Vivo, għandu 3 imsiemer u ta' daqs imponenti. Għandu għada majestuża li turi l-idejn tal-artist li jagħmel l-aħjar użu mis-sinna l ħadem biha.